Stefan Kotman mil BOV Wealth Management li huwa Research Analyst. Stefan se jispjegalna fuq il-bond u shares meta jiġu negozjati fuq il-Borsa ta' Malta. Stefan, iħorġu numru ta' bonds fuq is-suq tagħna, x'jiġi konsidrat meta dawn jiġu għan-negozju? Iva, Stephanie, meta aħna nħarsu lej bonds interessati ħafna fil-kapaċità tal-kumpanija li tħallas l-imax fis-sena li ġejja. U jekk il-bond ikun wasal biex jimmatura, naraw li l-kumpanija għandha s-saħħa li tħallas lura l-kapital. Meta tiġi għall-isma, timbidel ix-xena, Stefan? Iva, meta nħarsu lej isma aktar interessati fil-price target. Il-price target hija opinjoni dwar il-prezz tas-sehem x'ħajkun fi żmien sena u bbażat fuq din l-opinjoni l-investitur jista' jiddeċiedi li jbih is-sehem jixtrih jew inkella jżommu. Meta ssir analiżi tal-bonds, x'tikkonsidra? Nħarsu lej tliet affarijiet: l-accounts tal-kumpanija, dak li qiegħda tgħid il-kumpanija, kif ukoll l-ambjent ekonomiku li qiegħda topera fiha l-kumpanija. L-accounts jagħtu indikazzjonijiet importanti bla dubju. Lejn xiex tħares, Stefan? Hemm diversi numri fl-accounts li nħarsu lejhom. L-ewwel ħaġa li naraw huwa ir-revenue jew it-tul tal-kumpanija u naraw it-tul x'inhu jagħmel qiegħed jikber għax għandhom prodotti ġodda, għax l-ewwel prezz. Qiegħed jonqos it-tul għaliex forsi qed ibiegħu inqas mill-istess prodott jew għax l-lukanda kienet magħluqa refurbishment. Importanti naraw dawn l-affarijiet għalfejn qed jiżdied it-tul, għalfejn qed jonqos u wkoll x'inhu dan it-tul. L-ispejjeż huma kruċjali fl-analiżi tiegħek u x'hekk, Stefan? Iva, l-ispejjeż huma importanti li naraw x'inhu huma l-ispejjeż u jekk humiex fissi jew varjabbli. Jekk l-ispejjeż huma fissi bħalma huma l-pagi jew inkella l-kirjiet huma differenti minn spejjeż li jonqsu jekk it-tul jonqos bħalma huma kontijiet tad-dawl u l-ilma pereżempju. U wara li aħna naqtaw l-ispejjeż kollha minn madħul naslu għal dak li jgħidulu l-profit. In-net profit huwa it-tul wara l-ħlas ta' taxxa. Aktar ma' kumpanija jkollha percentage għoli bħala ta' profitti ikkumparat madħul, aktar il-kumpanija hija b'saħħitha. Mbagħad hemm ukoll profit ieħor li aħna nħarsu leh li huwa differenti il-profit ta' qabel it-taxxa u l-imax. Ngħidulu earnings before interest tax, depreciation and amortization. U dak it-tul huwa importanti ħafna l-analisti għaliex dan jiġi mqabbel ħafna drabi mal-ħlas ta' imax, aktar ma dan il-profit ikun jaqbess l-ammont ta' imax, aktar il-kumpanija hija b'saħħitha biex tagħmel il-pagament tal-imax. Dan il-profit inqablu wkoll mad-dejn. Id-dejn ħajkun ikbar minn dan il-profit. Però id-dejn jekk ikun 10 darbiet ikbar minn dan il-profit, jiġifieri li għandek bżonn 10 snin ta' profitti biex tħallas lura dak id-dejn, mentri jekk ikun 3 darbiet ikbar biss, ħajkollok bżonn 3 snin biss. U allura l-kumpanija hija iktar b'saħħitha għaliex għandha tħul ogħla kumparat mad-dejn tagħha. Kull kumpanija toħroġ informazzjoni. Kemm importanti li tagħti każ din l-informazzjoni li toħroġ il-kumpanija nifisha? Importanti ħafna għaliex il-kumpaniji l-informazzjoni li joħorġu jistgħu jaffettwaw aħna kif ninvestu fil-kumpanija. Jekk il-kumpanija qiegħda tħabbar investiment ġdid, importanti naraw dak l-investiment kif qed jiġi iffinanzjat, jekk hux bil-flus tagħha stess, bil-cash, jew inkella jekk hux jiżid id-dejn. Dan huwa importanti għaliex il-kumpanija importanti naraw li hija b'saħħitha li tħallas l-imax fuq id-dejn eżistenti kif ukoll id-dejn il-ġdid. Il-kumpaniji li ħin kollu joħorġu company announcements fuq il-Borsa ta' Malta, fuq il-website tal-Borsa ta' Malta, importanti naraw il-kumpaniji x'inhu ma jgħidu speċjalment f'dan iż-żmien. Stefan, l-pandemija tiġi b'ċertu nċertezz imħa kif nafu. Tagħti każ ukoll l-andament ekonomiku tal-pajjiż. Kif taffettwa l-analiżi tiegħek? Iva, Stefni, inħarsu lej l-opinjonijiet ta' ekonomisti fuq l-ekonomija Maltija kif ukoll dik internazzjonali, inħarsu ukoll lej il-company announcements tal-kumpanija li toħroġ fuq il-COVID-19 li fiha informazzjoni kif il-kumpanija qed tiġi impattata fix-xenarju preżenti. Inħarsu ukoll lej il-cash li għandha l-kumpanija għaliex mingħajr tul jekk il-kumpanija għandha ammont sostanzjali ta' cash tista' tibqa' dejja b'inqas problemi. Kif ukoll naraw il-kumpanija jekk kellix problemi diġà qabel il-pandemija, għax kumpanija li kienet dajfa qabel il-pandemija hemm ċans ikbar li palissa għandha diffikultajiet anke akbar. Stefan, il-gvern qed jagħti assistenzi lill-kumpaniji, taffettwa l-analiżi tiegħek? Iva,
Palissa importanti ħafna naraw x'tip ta' għajnuna qiegħda tirċievi l-kumpanija. Din l-informazzjoni ħafna drabi tkun qiegħda inkluża fil-company announcements li għandha toħroġ il-kumpanija. Kif ukoll naraw però ukoll x'tip ta' sigurtà joffri l-bond għaw ċertu bonds li huma secured bi proprjetà jew inkella qassi oħra u din hija wkoll importanti fl-analiżi tagħna, Stephanie. L-aktar informazzjoni tistgħu żżur is-sit tagħna bov.com. Inkella tistgħu tagħmlu appuntament f'wieħed miċ-ċentri tal-investimenti tagħna madwar Malta u Għawdex. Grazzi.